Fis-sfond is-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika, għat-tieni sena konsekuttiva tnida fond ta' 100,000 euro biex jiġu mejjuna proġetti u inizjattivi minn qdiet volontari fil-ġlida kontra l-vjolenza domestika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju kontra l-vjolenza għabbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Samantha Paġ Gazan spjegat kif l-qdiet qed jiġu mejjuna permezz tal-programm Together We Empower. Sena ilu dan il-fond ta' 10,000 euro lil kull għaqda fosthom Fondazzjoni Satar li bl-idea tagħha irnexxilha toħloq aktar għarfien dwar din il-pjaga soċjali. Fondazzjoni Satar nidew proġett permezz ta' dan il-fond illi fejn anke żviluppaw booklet ktejjeb żgħir għall-istudenti ta' 6 sena li ħajkun qegħdin naqasmu dwar il-vjolenza differenti li wieħed jista' jesperjenza u anke diskriminazzjoni. U allura dak huwa tip ta' proġett li ħajasal għand l-istudenti li anke permezz ta' konferenza u taħriġ wasal ukoll għand l-edukaturi. Huma proġetti mnedija mill-laqdiet, bl-idejat tal-laqdiet imma fl-istess ħin illi lilna qed jgħinuna biex nimplementaw l-istrateġija nazzjonali. One News tkellem ma' Joyce Xkembri, koordinatriċi tal-proġetti faqda volontarja tal-Girl Guides li wkoll ibbenefikat minn dan il-fond. Ispjegatilna li b'dan l-appoġġ mill-Gvern setgħu jagħmlu taħriġ speċifiku liż-żgħażagħ nisa dwar is-sinjali li jistgħu waslu għall-vjolenza domestika. This training, the girls are going to be able to work with this curriculum. They're going to learn about their rights. They're going to learn about how to recognize warning signs and how to stand up for themselves. And altogether, with these leaders, there's going to be 450 girls this year that will be benefiting from this training. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi Rebecca Buttigieg tennit li permezz ta' dan il-proġett din il-pjaga soċjali tibqa' tiġi indirizzata s-sena kollha. Nemmnu illi lil mill-16 jum ta' attiviżmu importanti li jkollna sena sħiħa mimlija kampanji ta' għarfien u ħidma kollettiva nistgħu biss naslu għal dan il-għan.